Il-mistoqsija li se nippruvaw nwieġbu dal-għodu hija din. Kif nista' nsir sewwa ma' Alla? Kif nista' nsir sewwa ma' Alla? Qatt staqsejta. Qatt ħassejt dak il-bżonn kbir ġo fik li tweġibha. Forsi minħabba it-toqol tad-dnub fil-kuxjenza tiegħek. Forsi minħabba l-biża tat-telfien. U forsi għal xbajt meta tqis il-ħajja inutli, il-ħajja vojta, il-ħajja bla sens mingħajr l-imħabba ta' Alla. Kif nista' nsir sewwa ma' Alla. Imma forsi qatt ma ħassejt il-bżonn li tweġibha. Imma allura l-bżonn tiegħek huwa doppju llum illi taraf anke mill-kelma ta' Alla kif jaħsibha hu dwarek. Ir-relazzjoni tiegħek miegħu. Jekk inti sew miegħu jew le, għax il-konsegwenzi huma kbar. U wara kollox mistoqsija importanti bħal din. Min fejn se wiġbuha? Għax jekk issaqsi tagħmel opinion poll, ħajkollok risposti bil-bżuz differenti. Min jaħsibha mod u min jaħsibha mod ieħor, le? Kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu. Għalli kieku triq tiegħek u triq tiegħek u triq tiegħek u triq tiegħek kollha kemm huma jwaslu lejn il-ġenna. Li nafu li mhux il-każ. Għax li mallem tagħna wussina minn qabel meta qal jien hu triq. Ħadd ma jiġi għand il-missier li fbija, allura irridu nkunu ċerti li r-risposta li nagħtu għal din mistoqsija kif nista' nsir sewwa ma' Alla hija tkun mwieġba mill-kelma ta' dak li jaf kollox, ta' dak li jista' kollox, ta' dak li wara kollox kienu li fetħilna triq biex neslu għal għandu għal rikonċiljazzjoni miegħu u paċi miegħu. Għalhekk li se nagħmel dal-għodu u li minn dan il-porzjon tal-Iskrittura nippruvaw nifhmu x'inhu jgħid. Tistennewx xi taħdita elokwenti b'ħafna kliem sabiħ u dan l-affarijiet kollha. L-iskop tagħna għandu jkun li nifhmu moħħi x'hemm miktub f'dan il-kliem, xi fisser dan il-kliem, kif għandu jkun applikat għalija personali. Irridu nifhmuh. Ix-xogħol tal-konvinzjoni f'qalbek jagħmlu Alla. Imma Alla jikkonvinċina permezz ta' kelmtu u l-kelma jeħtieġ nifhmuha biex tagħmlilna il-ġid. Galatin kapitlu 3 vers 6 sa 14. Għadni kemm rajtu. Ħanerġa' naqrah biex jibda jidħol ġo fina ġo moħħna. Bħalma Abraham hemmhekk falla u dan kien magħdud lilu bħala ħaq, kunu għafu mela li dawk li huma tal-fidi dawn huma wlied Abraham. U l-Iskrittura billi għarfet minn qabel li Alla jiġġustifika l-pagani bil-fidi xandret minn qabel l-Evanġelju lil Abraham fik jitbirku l-ġnus kollha. Hekk mela dawk li huma tal-fidi huma mberkin ma' Abraham li jemmen. Għax dawk kollha li huma tal-opri tal-liġi huma taħt is-saħta xu miktub miskub kull min ma jibqax iżomm sħiħ ma kull ħaġa miktuba fil-ktieb tal-liġi biex iħarisha. Imma li jebda bniedem hu ġustifikat bil-liġi quddiem Alla u ċara xi ġust jgħix bil-fidi. U liġi mhix tal-fidi, iżda l-bniedem li ħarisa jkollu l-ħajja biha. Kristu fdina mis-saħta tal-liġi. Fil-li sar saħta għalina xu miktub miskut kull min ikun mdendel ma' għowda biex il-barka ta' Abraham tinżel fuq il-ġentili f'Ġesu Kristu biex aħna nieħdu permezz tal-fidi il-weda tal-Ispirtu. Pawlu qed jikteb lil Galatin, min kienu dawn il-Galatin? Fit-tieni vjaġġ missjonarju tiegħu, Pawlu mar ferja il-Galatja, illum hija parti mit-Turkija, u hemmhekk żar 4 bliet Ikonium, Listra, Derbi u Antjokja u xandra l-Evanġelju. Xandrilhom il-Kristu u jiddiskrivi x-xandir tal-Evanġelju bħal kieku kien qiegħed ipinġilhom il-Kristu. Il-Kristu msalla. Kollu jiġbor fil-qosor dak li qalilhom minnu dak il-bniedem li kien imdendel mal-għowda u qalilhom x'kien qiegħed jagħmel imdendel ma' dik l-għowda. U xandrilhom il-Kristu u talabhom biex
jafdaw is-salvazzjoni tagħhom f'idejh. U ħafna emmnu u saru nsara. Emmnu, kienu maħfura, kienu ġustifikati u bdiet il-Knisja f'din l-erja fil-Galatja. Meta Pawlu kompla bil-vjaġġi missjonarju tiegħu, ġew warajh nies oħra jgħidu li huma nsara, Pawlu jseħħilhom aħwa falots. Huma Lut li kellhom din il-nostalġija kbira għal reliġjon tal-Lut, reliġjon tat-Testament il-qadim li tom Mose, liġi ta' Mose, ċirkonċiżjoni u l-riti kollha reliġjużi. U ġew u bdew xandru wara Pawlu ibidlulu ftit il-messaġġ tiegħu. Ibidlulu ftit, ma qalulhomx isma' ma tkomx bżonn Kristu jew m'hemmx bżonn temmu fi Kristu. Imma qalulhom isma' tajjeb għamiltu li għamiltu fi Kristu, ma mhux biżżejjed. Jekk tridu verament tkunu ġustifikati quddiem Alla, jekk Alla jrid jgħodkom bħala sew miegħu, jekk intom verament tridu salvazzjoni, hemm bżonn iżidu xi ħaġa, hemm bżonn iċ-ċirkonċiżjoni u din tajinna Mose, kien Alla li tajinna permezz ta' Mose, għalhekk hija importanti li rridu nibdew iċ-ċirkonċiżjoni, imbagħad ma' ċirkonċiżjoni tridu twettqu il-liġijiet kollha u l-ordinanzi kollha li hemm miktubin fl-Iskrittura. Hekk biss tistgħu issiru sewwa ma' Alla. U meta Pawlu sema x'kien qiegħed jiġri fil-knejjes li kien waqqaf hu stess, huwa evidenti, anke mill-littra li kitbilhom, illi Pawlu kien imħawwad, kien imgerfex, kien irrabjat, kien dispjaċut, kien inkwetat għalihom. Jekk taqra littra Galatin, 6 kapitlu kollox, Pawlu jitkellem b'ċertu entużjażmu, b'ċertu emozzjoni, b'ċertu ħeġġa. L-ewwel żewġ kapitli jgħidulhom isma' jien li xandartilkom b'awtorità għax jiena apostlu ta' Ġesu Kristu. Mhux affarijiet li vvintajthom jiena, hija rivelazzjoni tagħna dak li xandartilkom. Fit-tielet u r-raba' kapitlu mbagħad jerġa' jurihom kif bniedem huwa ġustifikat permezz tal-fidi. U mbagħad l-aħħar żewġ kapitli jgħidilhom kif għandhom jgħixu l-fidi bħala nies li huma sewwa ma' Alla. Imma hawnhekk f'kapitlu 3 nibdew f'dik is-sezzjoni tal-Ittra Galatin fejn Pawlu kien għamel l-istqarrija ċara li aħna ġustifikati permezz tal-fidi u mhux bl-opri tal-liġi f'kapitlu 2 u jerġa' jirrepeti għat-tieni darba li aħna ġustifikati permezz tal-fidi u mhux bl-opri tal-liġi u għat-tielet darba jirrepeti li aħna ġustifikati permezz tal-fidi u mhux bl-opri tal-liġi. Immissa jrid jagħti prova ta' dak li kien qed jgħid. U l-ewwel jappella l-esperjenza tagħhom stess u jgħidulhom ja Galatin. U jgħidulhom boloħ. Stupidi. Użaw moħħkom. Mhux biex iweġġaħhom, mhux biex jinsultuhom, imma vera kienu qegħdin iġibu ruhom ta' stupidi. Għalilhom intom kif irċivejtu l-Ispirtu Santu? Kif irċivejtu din il-ħajja ġdida tagħkom? Għaliex obdejtu xi liġijiet, għax għamiltu ċirkonċiżjoni u xi liġijiet u ċerimonji oħra, jew għax smajtu l-Evanġelju u emmintuh? U r-risposta evidenti kienet aħna rċivejna l-Ispirtu u rajnieh u wettaq għemejjel mirakalużi fostna permezz tal-Apostlu Pawlu tal-lotjiet tiegħu kif l-Ispirtu Santu kien jagħmel biex iwettaq il-kelma tal-Apostli, wettaq mirakli fosthom bis-smieħ tal-Evanġelju bil-fidi fi Kristu. Mela għalilhom ibdew mill-esperjenza tagħkom stess u kunu għafu illi intom irċivejtu l-Ispirtu Santu bil-partit kollha tiegħu permezz tal-fidi tagħkom fis-smieħ tal-Evanġelju. L-esperjenza hija tajba ma' Pawlu jaġġel biex jurihom mill-Iskrittura stess u jekk tinnotaw bil-blu fil-brackets hemm numru ta' kwotazzjonijiet mill-Iskrittura ta' dak iż-żmien li kienet għalina t-Testament il-Qadim. Kemm hemm? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kwotazzjonijiet waħda f'waħda biex jikkonvinċihom li l-messaġġ tal-Evanġelju kif imxandar minnu
huwa messaġġ skritturali, huwa messaġġ veru li jaqbel mal-kelma ta' Alla. U jinqasam fi 3 porzjonijiet. L-ewwel porzjon jitkellem fuq Abraham, il-patriarka, it-tieni porzjon jitkellem fuq Mosè, il-profeta li tom il-liġi, u t-tielet paragrafu jitkellem fuq il-Messija, fuq Kristu. Narawhom wieħed wieħed, nibdew bl-ewwel paragrafu għandek. U nerġa' naqrah. Bħalma Abraham emmen falla u dan kien magħdud lilu bħala ħaq. Kunu għafu mela li dawk li huma tal-fidi dawn huma wlied Abraham. U l-Iskrittura billi għarfet minn qabel li Alla jiġġustifika l-pagani bil-fidi x'għandret minn qabel l-Evanġelju l-Abraham fi kitbir kull ġnus kollha. Hekk mela dawk li huma tal-fidi huma mberkin ma' Abraham li emmen. Noħduh vers. L-ewwel vers. Bħalma Abraham emmen falla u dan kien magħdud lilu bħala ħaq. Meħuda minn Ġenesi kapitlu 15. Bħalma Abraham, ġifieri ikkonsidraw lil Abraham. Ħa nagħtikom eżempju ta' xi ħadd mill-Iskrittura u kif dan Abraham sab il-paċi mal-Alla. Ġie iġġustifikat, kien sewwa ma' Alla. Abraham x'għamel? Abraham emmen falla. U dan kien magħdud lilu bħala ħaq. L-istorja, kif smajna aktar kmieni, kien meta Alla dher lill-Abraham. U Alla kien birku lill-Abraham u kien sejjaħlu biex jitlaq minn Ur tal-Kaldej il-pajjiż tiegħu u wedu li ħajjati ħartijiet. Imma għaddew is-snin u Abraham baqa' bla tfal. U issa Abraham kien xieħ u l-mara tiegħu kienet xieħa u l-mara tiegħu kienet ħawlija, kienet infertile. U t-tama ta' Abraham li kollu tfal issa kienet spiċċat fix-xejn. U Abraham kważi mhux igerger f'sens ħażin, imma lil Alla jgħid isma' inti ħadberikni u qed tgħid li ħadberikni imma jien m'għandix tfal. U ġid kollu li qed tagħtini ħajibqa' ħajkolli nagħtih li xi ħadd barrani mhux il-lulieti. U Alla ħareġ il-Abraham fuq barra fis-sema bil-lejl, miżawda beluf ta' kwiekeb, għallu ħares lejn is-sema. Għoddu, ara kemm hemm kwiekeb, daqshekk ħajkun mislek. U dan ir-raġel xieħ ħares lejn is-sema u jikkonsidra dak li qallu Alla. U l-options tiegħu kienu 2. U ejja, jien ħajkolli tfal, jien xieħ. U l-mara tiegħi inna snin miż-żewġin u qatt ma kellna. Naħseb li dak li qed nisma' mhux veru. Seta' m'hemmnux. U frankament kieku m'hemmnux bħala bnedmin ngħidulu għandu naqra raġunu. Ma Abraham qal isma' Alla jista' kollox. U jekk irid illi minn dan ir-raġel xieħ u l-mara tiegħi xieħa jagħtini tifel. Iva, Alla jista' kollox. Mulej jiena nemmen il-weda tiegħek. Ikkonsidrajt il-kelma tiegħek u nemmen il-weda tiegħek. U Alla ra l-fidi ta' dan ir-raġel. U jgħidlek Abraham emmen falla u dan il-fatt li jemmen falla kien magħdud lilu bħala ħaq. X'jiġifieri magħdud lilu bħala ħaq? Bħala ġustizzja, l-Ingliż righteousness. Bħalli kieku għandu l-kont Abraham. Kont. U l-kont Abraham huwa dejn kbir ta' ħafna dnubiet li għamlu ftul ħajtu kollha. U Alla jaqbad pinna u dak id-dejn iħassru. Ma għadekx midjun iktar miegħu. U minflok dejn fil-kont tiegħu jgħaddilu jikkreditalu ġustizzja. Int meqjus minni bħala ġust.
int Abraham inqisek bħala ġust għax inti emmint il-kelma tiegħi. Mhux diffiċli ħafna biex nifhmuh dan il-kunċett. U qed jista' jsaqsi ma kif seta' jgħoddu bħala ġust jekk dan il-bniedem bħal kull bniedem ieħor kien midneb. Dak ħaniġu għalija. Imma ejja nifhmu sakemm tajt hawnhekk f'dan il-vers. Illi permezz tal-fidi lil dan ir-raġel Alla għoddu bħala ġust. U qed isaqsi imma forsi għoddu bħala ġust għax għamel xi opri tajba? Le, l-iskrittura tajt Abraham emmen falla. Kien permezz tal-fidi. Forsi minħabba li Abraham għad ċirkonċiżjoni? Le, Abraham emmen falla. Ċirkonċiżjoni ġiet imma ħafna aktar il-qudiem. Qabel ma kien ċirkonċiż, Abraham kien meqjus minn Alla bħala ġust permezz tal-fidi. Forsi Abraham kien ikkonsidrat ġust minn Alla għax obda l-liġi ta' Mosè? Le, il-liġi ta' Mosè kienet għadha mijiet ta' snin il-qudiem fl-istorja. Abraham qatt ma sema bl-isem ta' Mosè inqas bil-liġi tiegħu. Kif mela kien madu ġust Abraham? Abraham emmen falla u kien meqjus bħala ġust. Vers 7. Kunu għafu mela li dak li huma tal-fidi dawn huma wlied Abraham. Xi fisser eżatt? Dak li huma tal-fidi dawn huma wlied Abraham. Għaliex huwa importanti li tkun wlied it-tifel jew it-tifla b'xi mod ta' Abraham? Il-Lut kienu jiftaħru illi huma wlied Abraham u kemm qalulu lil Ġesu għax aħna għandna lil Abraham bħala missierna. U l-istess Ġwanni l-Battista allura ma toqgħodux tgħidu fikom infuskom bħala missierna għandna lil Abraham għax ngħidilkom li Alla jista' minn dal-ġebel iqajjem ulied lil Abraham. Ulied Abraham mhumiex sempliċement uliedu ġenetikament fil-ġisem. Ulied Abraham f'sens ħafna aktar għoli. Għaliex ulied Abraham huwa importanti li nkunu ulied Abraham? Għaliex kien lil Abraham, lil dan il-patriarka li Alla wiegħed il-barka fuqu u fuq in-nisel tiegħu u li permezz tiegħu kellu jbierek li ġnus kollha. Għalhekk importanti li int f'ċertu sens tkun wil ta' Abraham. Għax Alla wiegħed li l-barka tiġi permezz ta' Abraham. Żewġ sensi. L-ewwel nett għaliex kien minn permezz ta' Abraham li jimbagħad eventwalment ġie Kristus Salvatur il-feddej tagħna. Imma hawnhekk kif qed juża l-Apostlu Pawlu ulied Abraham fis-sens li aħna bħala Abraham emminna il-kelma u l-wegħda tal-Alla. Araw, vers 7. Kunu għafu mela li dawk li huma tal-fidi, dawk li bħala Abraham għandhom fidi f'Alla, fidi fil-kelma tiegħu, fidi fil-wedi tiegħu. Dawk li huma tal-fidi dawn huma ulied Abraham. U tajjeb li hawnhekk issaqsi lilek innifsek, jiena wild ta' Abraham. Jien bħala Abraham emmint il-weda tal-Alla. Emmint il-kelma tal-Alla. Vers 8. U l-iskrittura billi għarfet minn qabel illi Alla jiġġustifika l-pagani, dawk aħna, Alla jiġġustifika l-pagani bil-fidi, xandret minn qabel l-Evanġelju lil Abraham fik jitbierku il-ġnus kollha. Din il-weda Alla għamililu lil Abraham meta sejjaħlu mid-dar tiegħu fur tal-Kaldej u qallu isma' aqbad kollox itlaq minn pajjiżek u ejja fejn nieħdok jiena. U jien ħankun ta' barka għalik u ta' barka għal dawk li jbirkuk u ta' barka għal ħafna ġnus permezz tiegħek.
fik jitbirku l-ġnus kollha. B'xi mod jew ieħor permezz ta' Abraham il-ġnus kollha mhux biss il-Lut imma l-ġnus kollha l-pagani wkoll ġifieri dak kollha li mhumiex Lut kellhom jirċievu barka. X'barka hi? Il-barka li bħalma Abraham emmen falla u kien magħdud lilu bħala ħaq u Alla qisu bħala ġust u Alla ħafirlu dnubietu u Alla aċċettah dik hija l-barka ta' Abraham. Hekk ukoll dawk li bħal Abraham jemnu falla u jemnu l-wedi tiegħu huma wkoll kellhom jirċievu l-istess barka. Infatti jgħid l-Iskrittura għarfet minn qabel kif Alla jiġġustifika l-pagani bil-fidi. Għalhekk xandret minn qabel l-Evanġelju l-Abraham u għadlu li fik jitbirku l-ġnus kollha. M'hemmx aktar minn mod wieħed kif bniedem ikun iġġustifikat. Abraham kien iġġustifikat bil-fidi u aħna li maħniex Lut bħalu nistgħu biss inkunu ġustifikati permezz tal-fidi. Infatti jekk tridu l-konklużjoni jagħtina l-Apostlu Pawlu vers 9. Hekk mela dawk li huma tal-fidi huma imberkin ma' Abraham li jemmen. Mhux komplikat wisq biex tifhem dawn is-ftit sentenzi. Fil-qosor, ħudu lil Abraham bħal eżempju, Abraham emmen ikun iġġustifikat, inti għalkemm intix ludi, jekk temmen il-wedi tal-Alla bħalma emmen Abraham, intu wkoll tkun iġġustifikat u meqjus ġust minn Alla. L-ewwel paragrafu jitkellem fuq Abraham, it-tieni paragrafu jitkellem fuq Mose għalkemm ma jsemmix bismu. Naqrah. Għax dawk kollha li huma tal-opri tal-liġi, il-liġi ta' Mose, huma taħt is-saħta għax hu miktub misħud kull min ma jibqax iżomm sħiħ ma' kull ħaġa miktuba fil-ktieb tal-liġi biex iħarisha. Imma li jebda bniedem hu ġustifikat bil-liġi quddiem Alla u ċar il-ġust jgħix bil-fidi u l-liġi mhix tal-fidi iżda l-bniedem li jħarisha jkollu l-ħajja fiha. Hawnhekk għandna l-kuntrast mela bejn dawk li huma tal-fidi li bħal Abraham huma ġustifikati u dawk li huma tal-opri tal-liġi. Ġifieri għandek żewġ gruppi ta' nies. Grupp wieħed qegħdin jippruvaw isibu rikonċiljazzjoni mal-Alla permezz tal-fidi, bħalma għamel Abraham. Però mbagħad għandek grupp ieħor li qegħdin jippruvaw jitħabbu mal-Alla, jkunu sewwa mal-Alla bl-opri tal-liġi, billi jobdu l-liġi ta' Mose biċ-ċerimonji kollha tagħha. Biċ-ċirkonċiżjoni u tant ċerimonji u l-liġi morali wkoll qegħdin jippruvaw jitħabbu mal-Alla b'dan il-mod bħalli kieku għandek żewġ toroq, waħda triq fil-bidu tagħha miktub bil-fidi u l-triq l-oħra fil-bidu tagħha miktub bl-opri. U inti bħalissa waqt li qed tismani inti miexi jew fi triq minnhom bil-fidi ġustifikat jew inkella qed tipprova titħabbeb mal-Alla billi timxi fit-triq tal-liġi. U bl-opri tiegħek bil-ħidma tiegħek tipprova issir sewwa mal-Alla. Twassal din it-triq imma għal ġustifikazzjoni. Twassal it-triq tal-liġi biex ssir sewwa mal-Alla. Dak kollha, vers 10, dak kollha li huma tal-opri tal-liġi huma taħt is-saħta. Kelma jibsa saħta li ma tantx tintuża. Lanqas fit-Testament il-ġdid Pawlu juża biex jiddeskrivi lil dawk li jxandru Evanġelju ieħor u f'posti ieħor lil dawk li ma jħobbux il-Mulej Ġesu Kristu. U jużaw hekk ukoll għal dawk li qed jippruvaw jitħabbu mal-Alla bl-ubbidjenza tagħhom għal-liġi. Dak kollha li huma tal-opri tal-liġi huma taħt is-saħta. Xi tfisser saħta? Is-saħta u l-barka fl-Iskrittura kontinwament jintużaw f'kuntrast ma' xulxin. Huma l-opposti ta' xulxin. Il-barka ta' Alla ifisser li għandek il-bissima ta' Alla fuqek, li Alla huwa favur tiegħek,
li Alla huwa kuntent bik, li Alla jrid jagħtik il-barkiet, lotjiet, l-imħabba, l-ħlewwa, l-ħniera tiegħu. Dan huwa bniedem imbierek. L-oppost huwa bniedem li minflok il-bissima talla, hemm ir-rabja talla għalih, li Alla huwa dispjaċut għalih, li Alla huwa rrabjat għalih, li Alla ibarrih, iwarbu, jikkastigah. Mis-sitwazzjoni pjaċevoli li tkun misħud. U għaliex? Għaliex dak il-bniedem li jipprova isib il-paċi mal-Alla billi jimxi fit-triq tal-liġi, għaliex hu misħud? Għax hu miktub, għal darb'oħra jkwota mit-Testament il-Qadim, għax hu miktub misħud kull min ma jibqax iżomm sħiħ ma' kull ħaġa miktuba fil-ktieb tal-liġi biex iwettaqha, biex iħarisha, biex jagħmilha. Mhux li tobdi daqqa iva u daqqa le, u llum għandi aptit u għada m'għandix, imma kull min ma jibqax iżomm sħiħ. Xi ħaġa kontinwa. L-ubbidjenza tiegħek jekk trid tkun sew malla bil-liġi, l-ubbidjenza tiegħek trid tkun kontinwa mill-ewwel mument tal-esistenza tiegħek sal-aħħar nifs li tagħmel fuq din id-dinja. Bla ma tagħmel ebda żball. Il-ħin kollu, bil-nar, bil-lejl, meta inti tħossok tajjeb, meta tħossok ħażin, f'kull ħin tal-ġurnata tal-lejl, omrok kollu trid tobdi l-liġi perfettament, għax ma jgħax li titobdi ħafna minna, jew il-parti l-kbira minna, jew 90% minna, jew 50, jew 30, le. Min ma jibqax iżomm sħiħ ma' kull ħaġa miktuba fil-ktieb tal-liġi biex ħarisa. U min mill-umanità kollha jista' jgħid illi jiena f'kull ħin ta' ħajti, f'kull parti ta' ħajti, fi żmien kollu dejjem obdejt il-liġi perfettament. Min jista' jgħid dan? Wieħed biss, wieħed biss, wieħed biss. U dak il-wieħed min tixid. U żgur li min ixjien. Mela jekk qatt ma saqsejt il-mistoqsija kif nista' nsir sewwa Alla, jalla tħoss il-bżonn f'dan il-mument li tajt isma' jiena kont naħseb li jiena bniedem mhux ħażin, bniedem tajjeb komparat ma' ħadd ieħor. Imma skont dan il-vers tal-Iskrittura jien ma bdejtx il-liġi dejjem, ma bdejtix f'kollox. Possibbli jien qiegħed taħt is-saħħa. Dak kollha li huma tal-opri tal-liġi huma taħt is-saħħa xu miktub misħud. Kull min ma jibqax iżomm sħiħ ma' kull ħaġa miktuba fil-liġi, fil-ktieb tal-liġi biex jħarisha. Di hija l-kundizzjoni tal-bniedem mingħajr Kristu. Huwa taħt is-saħħa. Forsi fuq barra jidher farħan, forsi fuq barra jidher rispettabbli, forsi fuq barra għan-nies huwa bniedem ġust u tajjeb u tar-ruħ x'nafien, forsi hu stess uħossu li huwa tajjeb. Imma ejja nevalwaw lil nfusna fid-dawl tal-kelma talla li jaf kollox u jaf qlubna. U l-Iskrittura poġġina kollha f'baħar wieħed. Dak li għandu x'jaqsam qlub. Kollha mitinbin, kollha ksirna liġi talla, kollha qegħdin taħt is-saħħa tal-liġi miksura. Il-vers ta' wara vers 11. Imma li jebda bniedem ma hu ġustifikat bil-liġi quddiem Alla hu ċar għax il-ġust jgħix bil-fidi. Aw li jagħmel stqarrija. Li suppost hija ovvja illi l-ebda bniedem hu ġustifikat bil-liġi. Għax meta tqis li inti ma bdejtx il-liġi allura taf illi l-liġi ma tistax tiġġustifikak. Il-liġi ma tistax toddok bħala ġust meta inti m'intix ġust, meta inti ksirta. Imma jgħid għalfejn bniedem skont l-Iskrittura mhux ġustifikat bil-liġi. Għax hu ċar, għax l-Iskrittura fit-Testament il-Qadim il-Profeta Ħabakuk qal kif bniedem ikun ġust quddiem Alla. Il-ġust jgħix kif? Bil-fidi. Bil-fidi.
U Pawlu jmur lura għal dak li qal fuq Abraham kien ġustifikat bil-fidi t-Testament il-qadim meta xandar l-Evanġeli kif inkunu ġusti quddiem Alla, kif ikonna l-ħajja, ħajja ta' vera, ħajja spiritwali li nkunu spiritwalment ħajjin li jkollna relazzjoni ta' ħbiberija ma' Alla għax id-dnub twarrab minn nofs. Testament il-qadim jgħid li dan huwa l-mod kif bniedem ikun ġust quddiem Alla permezz tal-fidi. Mhux bil-liġi. Vers 12. U l-liġi mhix tal-fidi, iżda l-bniedem li ħarisa jkollu il-ħajja biha. Għax forsi xi ħadd jgħid, le tajjeb, bil-fidi naċċetta dik. Imma ejja ndaħlu l-opri tal-liġi wkoll. Ejja nitħabbu malla bil-fidi u bil-ħidma tagħna, bl-ubdienza tagħna. U Pawlu jgħid le. Il-liġi u l-fidi huma żewġ prinċipji distinti u opposti għal xulxin. Jew dik it-triq. Ma tistax timxi f'żewġ toroq differenti fl-istess ħin. Jew it-triq tal-fidi u tkun ġustifikat, jew tkun triq tal-liġi. Jekk ħadmur dik oqgħod attent. Oqgħod attent għax il-prinċipju biex ikollok il-ħajja permezz tal-liġi, il-prinċipju għal bniedem li ħarisa jkollu il-ħajja biha. Jekk inti taħseb li tista' timxi fit-triq tal-liġi u ma tfalli qatt u ma totor qatt u ma tiżbalja qatt, mhux dik it-triq u fl-aħħar issib il-ħajja. Imma jekk anke l-esperjenza tiegħek turik li ma tgħaddix ġurnata li tgħalija nnifsi li ma nisbaljax ma nafx kemm ma noddhomx, le, f'dik it-triq min issa mmur għax naf li fit-tarfin tagħha, fit-tarf tagħha mhux il-ħajja ħansib, imma l-mewt u s-saħta u l-għadab talla u l-kundanna tiegħek. Abraham, Mose, Ġesu Kristu. Vers 13 u vers 14. Kristu fdina mis-saħta tal-liġi billi sar saħta għalina. Xu miktub misħud kull min ikun mdender mal-għota biex il-barka ta' Abraham tinżel fuq il-ġentili f'Ġesu Kristu biex aħna nieħdu permezz tal-fidi il-weda tal-Ispirtu. Kristu fdina mis-saħta tal-liġi. Xi tfisser fdina? Il-kelma primarjament tfisser ħeles. Għam nistgħu ngħidu Kristu ħelisna mis-saħta tal-liġi. Imma hemm konnotazzjonijiet oħra mal-istess kelma fdina. Toħodna lura fi żmien meta kien hawn l-iskjavitu, meta bniedem ikun skjaf ta' xi ħadd ta' sidu, bla drittijiet ta' xejn dak huwa proprjetà ta' sidu. U jiġi xi ħadd u jħallas biex jeħilsu mill-iskjavitu u issa jkun ta' dak li ħalsu. U dak li ħalsu jista' jagħmel bih li jrid, jista' jżommu bħala skjaf tiegħu, jista' jagħtih il-libertà. Kristu fdina, ħelisna, ma biex ħelisna, u dan huwa l-punt, kellu prezz xi ħallas. Kellu prezz xi ħallas. U ma kienx prezz irħis. Kristu fdina mis-saħta tal-liġi billi hu sar saħta għalina. U jekk hemm kliem xokkanti fl-Iskrittura, ċertament dan il-kliem għandu jeżista. Li tajt dwar l-imbierek talla kien misħud. Li tgħid lil dak li huwa l-maħbub talla li fih sib l-għaxqa tiegħu. U li issa huwa ddikjarat li għandu s-saħta talla fuqu li minflok it-bissima talla għandu l-għadab talla fuqu, l-kastik talla fuqu, l-għadab tiegħu. Ja xi ħaġa li kważi laqas biss nazzardaw li ngħiduha jekk mhux għax hija miktuba fil-kelma talla. Kristu sar saħta għalina.
U għal darba oħra Pawlu jerġa' jikkwota mit-Testament il-Qadim fejn jgħid misħud kull min ikun imdendel ma' għoda. X'kienet din? Fit-Testament il-Qadim bniedem li kien jirċievi il-kastik capital punishment. Għax kien għamel xi krimini, x'għamel xi ħaġa ħażina u l-kastik kien ikun li jkun maqtul, kienu jdendluh ma' siġra u jisponuh biex juruh illi dak il-bniedem hu misħud minn Alla li dak ħa il-kastik għax kien ħaqqu għax kiser il-liġi. Ħares issa lejn Ġesu imsalla fuq l-għoda tas-salib. Għaliex qiegħed hemm? Għaliex? Għax ħafuqu il-kastik li titlob il-liġi il-mewt. Għax ħafuqu il-kastik li titlob il-liġi il-mewt. Għalhekk Kristu huwa msejjaħ misħud meta kien imdendel mal-għoda tas-salib. Mhux għadnub tiegħu. Kristu ma ebda għadnub. Għadnub ta' min, mela? Nub tiegħi u tiegħek. Ta' dak kollha li jemmnu fih. Għalhekk l-Iskrittura tgħid li Kristu ħelisna billi ħallas prezz, demmu stess, miet fuq is-salib. Is-saħħa li kienet fuqna ġiet trasferita għal fuqu. Biex aħna issa meħlusin mis-saħħa biex aħna issa flok l-għada u l-kastik ta' Alla nirċievu mingħand Alla dak li ma ħabniex il-barka tiegħu. Kristu fdina. Mis-saħħa tal-liġi billi sar saħħa għalina għax hu miktub misħud kull ma jkun imdendel mal-għoda. Konklużjoni tal-Apostlu Pawlu hija vers 14. Biex il-barka ta' Abraham, x'inhi l-barka ta' Abraham? Kif kienet? Kif bierek Alla lil Abraham billi għodlu il-fidi tiegħu bħala ħaq. Billi Alla ikkonsidra, iddikjara lil Abraham ġust permezz tal-fidi tiegħu. Mela l-istess barka, il-barka tal-ġustifikazzjoni, il-barka ta' Abraham tinżel fuq il-ġentili Ġesu Kristu biex aħna permezz tal-fidi nieħdu il-weda tal-Ispiritu. Il-maħfra hija waħda mill-barkiet imma mhix l-unika barka, anzi Alla jagħtina l-Ispiritu tiegħu biex jammar ġo qlubna u permezz tal-Ispiritu ta' Kristu fina aħna nsejħu lil Alla Abba Missier. Aħna adottati fil-familja ta' Alla. Aħna issa għandna din ir-relazzjoni ta' ħbiberija ma' Alla permezz tal-Ispiritu. Żewġ kelmiet vers 14 li rridkom tinnotaw. L-ewwel waħda hija permezz ta' xiex? Tal-fidi. Tippruvax twettaq dak li wettaq ħadd ieħor l-obbligu tiegħek u li tisma' l-kelma l-weda tagħna lil dawk li jemmnu fi Kristu jkunu ġustifikati. L-appell tiegħi huwa emmen fi Kristu u tkun ġustifikat. Permezz tal-fidi. Dik l-ewwel kelma, tieni kelma. F'Ġesu Kristu. Fejn huma dawn il-barkiet kollha? Il-barka tal-maħfra, tal-ġustifikazzjoni, tal-adozzjoni tagħna, tat-tama li għandna li nkunu fid-dar tal-Missier. Fejn huma dawn il-barkiet tagħna? Fejn insibuhom? Fil-ħidma tagħna, fil-liġi ta' Mosè. F'xi liġi oħra li forsi mhix ta' Mosè ma hija xi kod ta' liġi oħra li x'inhi. Fejn insibuhom? Fejn insibuha l-barka? Fi Kristu. Il-barka tiegħek fejn fittixta? Fittixta fik innifsek jew f'xi ħadd ieħor jew f'dak li Alla bagħtu biex jieħu s-saħħa ta' dnubielna u biex minflok is-saħħa jagħtina il-barka. Mela bħala konklużjoni, Andrej. Kif nista' nsir sewwa magħna? L-ewwel nett mhux bl-ubbidjenza tiegħi għal-liġi.
It-tieni. Ġesu Kristu kien imsallab biex jeħles il-poplu tiegħu mis-sakta tal-liġi. U t-tielet, jekk bħal Abraham nemmen il-weda tal-Alla, jiena nsir sewwa m'Alla fi Kristu. L-għażla tagħna hija bejn saħta u barka. Bejn ġudizzju u ħelsien. Bejn mewt u ħajja. Kollox jiddependi x'tagħmel b'Ġesu Kristu. Jew li temmen fih, jew li fuq naħa l-oħra ta' parsi temmen fih imma mbagħad tipprova b'ħiltek takkwista mertu u timan. Jew triq tal-fidi, jew triq tal-liġi. Imma biex b'tnejn. Għax it-triq tal-liġi twassal għat-telfien. It-triq tal-fidi tieħdok għand Kristu u fi Kristu ssib il-maħfra u l-barka li Alla jagħtina. Bħalma jgħid il-poeta, nista' nibki bla waqfien u naqdik ma' kull imkien, dan għal dnubi ma jpattix. Inti salva, inti biss. F'dawn l-idejn xejn minn se ssib. Li fli naqbad mas-salib.